Għawek wasanna u għal l tal-program ta' nall-lum. Fakrukom din kienet l-34 laqa ta' l-istagġun ta' għawek il-tini meeting minn ċis Summer Championship awek dejjem għadna fuq distanza ta' mil bħal-mosar ikun il il-laqa tal-ġima illi ġeja propju 23 ta' ġunju fejn seri konna l-axar laqa fuq il-distanza tamil għabalum batnaddu għal dik ta' 2140 metru fejn erġaw nsibu daw il jittantaw xorti jom ikomplu jakkumulaw il-punti skont il pozizjoni jittaħom biex iwaslu għom għal finali ta' 28 ta' l-ulju illi ġeja għawek bil-numru 1 għan diego Dukudu 3 ta' Bebop Marso 4 Kwight Ewood bil-numru 5 Dendi Duburg 6 Dream Turgo bil-numru 7 debutanti jħor defi oraġew minnumru t-minja jurit miksisu t-tissa għatud de mumbrun għaxre ksijġi di minnumru 11 karlo stefani minnumru 12 elliot d-luveja u bidu uffiċali ra' emmek il-bidu tajjab għal dak li juwa il-ziman li nsap fil-kman ta' kun jurit miksisu il-binnumru t-minja nxilu jihu il-kman ta' dinit iġrija b-saħtu u koll bera jieġi fl-ewel fazi ta' dinit iġrija dream turgot ġanklot pħanġ il-li jaqbżu emmek u jir jihu il-kman ta' dinit iġrija meta nistgħu ngħidu hekk kevin xi kien kuntent iżomm il-tini pożizzjoni wara dar il-leader u ofra mill-ewwel iċ-ċans illi emmek dream turgo imur fuq u din fadal madwar elf metru għatmim ta' din il-tiġrija bejn dawn il-żewġ partiċipanti li sabu fuq ud-dim Dream Turgo minn dak li huwa Jurit Mixisum ma' naħta barata dawn insibu l-Michael Lur A ta' Atu de Monbrun qiegħed jakkumpanja tajjeb hemmhekk mal-naħata barra tal-leaders fil Show biex imbagħad zbimel oħrajn l-ohrajn għedin il-pozizjonijiet taħħom f'din il-fazi tal-tġijam ta' dawn zwimel l-tilajn għal-dak li juwa il-dritt tal faċċata mek drim turgo għadu dejjem psaħtu fuq u d-dim minn dawk li juwa jurit miksisu kifu kol għatu demon brun numbat Paul ta' dak li juwa d-dendi duburg għed jisegwi fil-raba pozizjoni segwite mill naħata ta' ġawatija u mekk minn li prova il-sipli spazju mal naħata ta' din il-fazi tal-tġijam mekk

Spirit Mixisu minn dak li huwa Dream Turgo awek rebħa mill-isba għal dan iż-żimel. Jurid Mixisu maħduma eccellentement minn Kevin Xiber Ras marfa qudiem fil-bidin tiġrija ċeda postu lill-istess Dream Turgo fl-aħħar metri sa ngħidu kellu l-ftuħ kollu ma naħda barati jew biex ħareġ liż-żimel tiegħu minn wara dar l leader u fl-assalt finali rnexxielu il-aħħaq ma' dak li Dream Turgo jaddieħu koll tul nistgħu ngħidu hekk sakemm waslu dawn iż fuq il-ġister. Joħroġ u minn Dream Turgo u propju Diego Dugudu li fl-axar u koll il-tanta xorti jala fit-tini pozizjoni. Il-raba post bej Carlo Stefani u dak li juwa defi oraġ me ta' u koll nistaw najdu kappajati fu il-ġister. Rebħa sabiħa u fl tal-program, pero ija għal unit mixisu ta' Kevin ċeberas nistennew il-rizultat uffiċali biex naqdu u koll din il-laqta tiġrijiet għawek minna u ftit momenti uħra minna ħadal ġurija.